Il-passi dwar il-frodi fil-Malta Air Traffic Services ittieħdu ftit ta' xhur ilu. Iżda li kien hemm l-abbuż kien sigriet magħruf sa minn qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Nhar it-tlieta l-eks kap eżekuttiv tal-Malta Air Traffic Services kien ikkundannat għal sentej ħabs sospiżi u ingħata interdizzjoni ġenerali. Lorenz Fenech kien ordnat ukoll biex ħallas lura l-mezz eluf kbar ta' euro. Iżda l-ewwel darba li ħarġu dettalji dwar dak li kien għaddej fil-mezz kien 3 snin ilu. Dakinhar kien sar rapport tal-Uffiċċju tal-Awditjar Intern tal-Gvern, rapport li kien diġà marka nuqqasijiet kbar. Ir-rapport kien saħansitra wasal sal-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Ministeru tal-Finanzi għalkemm dwaru ma ttieħdet ebda azzjoni. Ir-rapport tad-Dipartiment tal-Awditjar Intern li sar fl-2011 jgħid li kien hemm xejn inqas minn 145,000 euro fondi pubbliċi li ġew miżappropjati. Minkejja li sar sentejn qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet ma ttieħdu l-ebda passi. Fil-fatt għalkemm sar dan ir-rapport qatt ma ngħata bidu għall-investigazzjonijiet la interni u lanqas mill-Pulizija. Fil-fatt ġie ignorat kompletament u l-każ reġa' ġie eżaminat biss wara l-elezzjoni. Meta l-każ infetaħ mill-ġdid instab li l-abbużi kienu iktar serji. Minn barra Lorenz Fenech hemm akkużat ukoll ċertu Ian Falzon, eks-kontrollur finanzjarju tal-Mezz. Wara r-rapport tal-2011, Ian Falzon kien promoss minn kontrollur finanzjarju tal-Mezz għal Direttur Ġenerali tal-Avjazzjoni Ċivili fit-Trasport Malta. Intant il-Mezz fetħet kawżi ċivili biex tiġbor lura mal-200,000 euro minant Lorenz Fenech u mal-100,000 euro minant Ian Falzon. Fil-każ ta' Falzon hemm ukoll pendenti każ kriminali.